Fil-qorti kriminali ngħatat sentenza kontra raġel ta' 55 sena bi storja kriminali twila illi kien akkużat b'diversi reati gravi inkluż ħruq, possess ta' eroina, ksur tal-liġi tal-karta tal-identità, ksur ta' kundizzjonijiet fuq digri tal-ħelsien mill-arrest u offiża involontarja fuq pulizija waqt ġlieda illi ntemmet bi sparatura li laqtet uffiċjal u għajnata probation wara suċċess fir-riabilitazzjoni tiegħu fil-waqt li l-qorti sabet li Francisco Xkieri ma kienx ħati ta' ħafna mill-akkużi relatati ma' intimidazzjoni u nstab ħati fuq ġlieda li ntemmet bi sparatura fuq pulizija kif ukoll ksur ta' kundizzjonijiet ta' digri tal-ħelsien mill-arrest. L-inċident involva wkoll ċilindru tal-gass u atti ta' aggressjoni fiżika li wrew periklu għas-sigurtà pubblika. Is-Supretendent Keith Arno qal illi l-inċident seħħ fil-lejl ta' bejn it-tlieta u l-31 ta' Marzu tal-2016 fil-post ta' ċertu Margaret Muscat. Fil-qorti Arno spjega b'dettalji kif l-imputat uża ċilindru tal-gass biex jibda ġlieda li eskalat fi sparatura li laqtet lil pulizija Justin Spiteri. Skont Arno l-imputat kien aggressiv u b'atteġġjament ta' intimidazzjoni. Ħareġ li l-ġlieda biċ-ċilindru tal-gass kienet premeditata u l-intuża biex jikkawża paniku. Ingħad li l-isparatura li saret kienet diretta u perikoluża u ġiet rilevata bħala reat volontarju fuq uffiċjal.